Waqt illum din niftakru fit-twelid ta' Sitna Marija, fil-kuntest anka lokali li aħna niċċelebraw fid-Diocesi tagħna f'Malta u f'Għawdex, din il-festa Tomna Marija b'xi mod eżistija marbuta wkoll mal-ġrajiet storiċi ta' pajjiżna. Fil-fatti aħna llum niċċelebraw iva bħala Knisja twelid Tomna Marija, però wkoll marbuta b'xi mod mal-Madonna tal-Vittorja, ġifieri mar-rebħiet eżistijej li Malta kellha fi żmien sitwazzjonijiet partikolari illi il-poplu Malti bil-fidi tiegħu f'Marija għaraf ukoll kemm Omna Marija kienet wara dawk ir-rebħiet illi il-pajjiż tagħna għamel bħala poplu u poplu nisrani. U għaldaqstant eżisti f'dan id-dawl xtaqt illi nirriflettu fuq sentenza partikolari illi Omna Marija qalet fid-delitt tagħha ġewwa Fatima. Propju anka biex ngħidlek li hija l-aħħar kelma l-Madonna qalet ġewwa Fatima. Fl-aħħar il-qalb immakulata tiegħi qed terbaħ. In the end, my immaculate heart will triumph. It-trionf tal-qalb immakulata ta' Marija eżistij huwa ħax ngħidu hekk suġġett diskuss ħafna u speċjali minn dawk li jsegwu mill-qrib hekk dak li Omna Marija qalet ġewwa Fatima u kif dan it-trionf kellu jiżviluppa fl-istorja li ġrat wara ġrajiet ta' Fatima. Issa li anka milux insomma ilu ftit is-sena 2000 il-Papa anka Ġwanni Pawlu Tieni kien żvela anka t-tielet sigriet u b'xi mod il-Knisja komplet tara fl-awtentiċità tad-deritt tal-Madonna ta' Fatima xtaqt illi hekk inħallu daqsxejn ftit din il-kelma. Iddawwalna llum fil-festa ta' twelid ta' Marija. Fl-aħħar il-qalb immakulata tiegħi trid terbaħ. L-ewwel ħaġa tiegħi hemm dan is-sens ta' battalja f'din il-kelma ta' Omna Marija. Terbaħ f'kuntest dejjem ta' battalja. U x'inhija eżistijej din il-battalja partikolari illi Omna Marija tirreferi għaliha, Omna Marija titkellem minnha. Ċertament hija l-battalja biex ngħidu hekk li nsibu fil-Vanġelu. Fil-Vanġelu naraw illi Ġesu kontinwament joħodha kontra l-ħażen. Ġesu joħodha mhux biss kontra l-ħażen, imma Ġesu joħodha wkoll kontra l-ħażin. Mela joħodha kontra l-ħażen li ġej mid-dnub tal-bniedem, imma joħodha kontra wkoll il-ħażin, jiġifieri Satana x-Xitan fid-diversi eżorċiżmi li Kristu jagħmel. Jew inkella fil-kuntest ukoll tal-Evanġelu ta' San Ġwan fejn jekk naqraw b'attenzjoni nnotaw li Ġesu hemmhekk qatt ma jagħmel eżorċiżmu, b'kuntrast tal-Evanġelu ta' San Mark sa Luqa San Mattew, imma jagħmel eżorċiżmu wieħed kbir meta Ġesu fuq is-salib jirbaħ b'mod definittiv il-qawwa ta' dlamijiet, il-persuna tax-Xitan. Allura din il-battalja eżistijej. Din il-battalja però mhijiex biss bejn Kristu. San Ġwan, per eżempju, fl-ittra tiegħu jgħidilna Ġesu ġie biex joħod l-emejjel ta' Satana. Mhijiex il-battalja biss bejn Kristu u x-Xitan, però wkoll il-battalja bejn il-Knisja u x-Xitan. Ninutaw li Ġesu jagħti l-apostli eżistijej l-istess ministeru li huwa kien qed jaqdi, il-predikazzjoni l-fejqan u tkeċċija tax-xjatin. Ġesu jagħti awtorità lill-apostli, jagħti l-awtorità lill-Knisja eżistij fuq il-qawwa tax-Xitan. Tantu hekk li San Pawl imbagħad eżistij fl-ittra tiegħu l-Efessin kapitlu 6 jgħidilna li taqbida vera tagħna mhijiex kontra d-demm lill-laħam, imma kontra l-prinċipijiet il-qawwiet tal-ħajru, kontra x-Xitan. Dak li mbagħad San Pietru fl-ittra tiegħu jgħidilna isu l-jun jajja tidur jara min se jaħtaf. Il-kelma tal-eżistijej tpoġġina ħafna f'dir-realtà li aħna bħala nsara, bħala dixxipli tal-mulej, ninsabu f'taqbida max-Xitan. Nixtieq nagħmel punt ta' kjarifika li kulħadd jgħid taqbida max-Xitan min jemmen u min ma jemminx. Imma aħna l-insar eżistijej il-fidi nisranija tagħna tpoġġina f'sitwazzjoni partikolari f'din it-taqbida. Għaliex aħna Kristu irid propju joħroġ rebbieħ f'din it-taqbida permezz tagħna. Ftakru l-Ġesu wkoll qabel ma ħareġ għal ħajja pubblika tiegħu kellu jaffaċċja l-qawwa ta' dlamijiet. Il-Vanġeli sinottiċi li tal-jum jagħtuna propju din it-taqbida ta' Ġesu max-Xitan. Fit-dawk li aħna nafuhom bħala tentazzjonijiet ta' Kristu fid-deżert. Ġesu kien ittentat li darbiet minn Satana fid-deżert. Allura eżistijej hekk ninnutaw li aħna bħala nsara bħala mamdin il-mulej kompli din ir-rebħa tiegħu permezz tagħna. Permezz tagħna bħala Knisja. U jekk jinqeda bil-Knisja, allura Marija
għaliex hija parti mill-Knisja u hija membru singolari, membru speċjali tal-Knisja kif jallimna l-Konċilju Vatikan II, allura ċertament il-maħbuba tagħna, l-Ażiża Omna Marija, f'din it-taqbida illi aħna ninsabu kontra l-qawwa tal-ħażen, kontra l-qawwa tad-dlamijiet, kontra l-ħażen fid-dinja, kontra x-xitan, Omna Marija żistijaj f'din it-taqbida biex ngħidha keda frontliner. Jekk nistgħu nqablu l-Knisja ħanejdu hekk b'mod illi qiegħda minn f'din it-taqbida, l-Madonna da quddiem tigwida din-l-armata eżistijaj. Allura nixtieq li l-kol kemm aħna nifhmu il-rwol ta' Marija f'din it-taqbida u differenti minn tiegħu tiegħek. Il-kol kemm aħna n-rwol tagħna ma tagħha huwa speċjali u rwol li ħireġ mill-istess maternità tagħha. Meta Kristu ħalla l-Knisja fil-persuna tad disċiplu l-maħbub, il-Vanġelu ta' San Ġwan, fidej Marija hawnhi ommok. Hemmhekk Ġesu qed iħalli l-ġid kollu tiegħu li tali l-Knisja taħt il-ħarsien ta' Omna Marija. Araw dan ir-rwol partikolari il l-Madonna għandha. Ir-rwol tagħha eżistej ma nistgħux impoġġuh fil-ġenb. Il-Madonna ma nistgħux inħalluha fuq il-bankina, irridu daħluha fil-nofs, fil-qalba ta' dak li hija l-ħajja tagħna, ma nħalluhiex wara l-bib. U din it-taqbida eżistej li l-Knisja li aħna dejjem kontra x-xitan. X'inhi di taqbida eżattament? Ix-xitan eżistej letteralment li tikisser ħanitek il-pjan oriġinali ta' Alla. Il-pjan oriġinali ta' Alla l-bniedem. U l-pjan oriġinali ta' Alla l-bniedem x'kien? Alla ħalaq l-bniedem sabiex jgħix fi mħabba u armonija miegħu nnifsu, fi mħabba u armonija mal-bniedem ieħor, fi mħabba u armonija mal-ħolqien, fi mħabba u armonija mal-anġli u fi mħabba u armonija ma' Alla. Madnub eżistij tal-bniedem inqanqal u stigat minn Satana kif turina l-ewwel 3 kapitli tal-Ġenesi, propjament kapitlu 3, dawn is-solidarjetà l-bniedem jew innifsu, l-bniedem għall-bniedem, il-bniedem mal-ħolqien, il-bniedem mal-anġel, il-bniedem mal-Alla, dawn jitkisru. U propju il-mulej bil-qawwa tas-salvazzjoni tiegħu jerġa' jirrestawrhom, jerġa' jagħtihom bil-grazzja tiegħu propju dak li hu tagħhom. Ix-xitan jibqa' eżistijaj jipprova jara kif se jkisser u kif se jfarrak. Wara tajb li aħna nixtieq li nirrealizzaw. Mhux diskors tal-Medjuevu kif darba qalli xi ħadd meta se nitkellem fuq ix-xitan. Mhux diskors tal-Medjuevu eżistijaj. Huwa realtà li Ġesu jurina fil-Vanġelu. Huwa realtà li talibna biha l-Knisja anke jekk mhux moda nitkellmu dwar dawn l-affarijiet, però dik il-verità li aħna ma nistgħux nawġiwha. Allura eżistijaj, irrid li verament u minn qalbna niftħu għajnejna x'aħna omja. U nistgħu nkunu omja anke fil-Knisja. Alla ħares qatt jistgħu jkunu l-istess rajja fil-Knisja li jkunu omja għal din ir-realtà. Iċ-xitan eżistijaj faċilment ħafna jamina u ma nindunawx bil-ħidma fina u fina men sottili tiegħu.